Tkompli xejra pożittiva għal Partit Nazzjonalista hekk kif iż-żewġ surveys ippubblikati il-ħadd juru li qed ikompli jonqos id-distak bejn iż-żewġ partiti. Bernard Grech jirreġistra l-aqwa riżultat minn mindu laħaq kap tal-Partit Nazzjonalista. Is-survey pubblikat mit-Torċa juri li minn Jannar sal-lum il-Partit Nazzjonalista naqqas id-distak madwar 10,000 vot, filwaqt li Bernard Grech żied 4.4% mis-survey illi sar f'Jannar li għadda. Jekk wieħed iqabbel l-istess perjodu mas-survey tal-Malta Today isib li hawn ukoll id-distak naqas madwar 7,000 vot. Mill-aħħar elezzjoni il-Partit Nazzjonalista naqqas id-distak b'terz bżieda ta' aktar minn 10,000 vot fl-aħħar xahar. Dan filwaqt li kien hemm tnaqqis marġinali bejn iż-żewġ partiti bżieda għall-Partit Nazzjonalista. Skont l-istħarriġ tal-Malta Today, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech irreġistra l-ogħla persentaġġ ta' fiduċja fost in-nies, dik ta' 35.8%, żieda ta' 1% fuq ix-xahar li għadda, kif jispjega d-Deputat Nazzjonalista Herman Schiavone. Iż-żewġ surveys ippubblikati llum jikkonfermaw xejra pożittiva għall Partit Nazzjonalista fis-sens illi minn Jannar l-hawn rajna rkupru notevoli ta' voti għal Partit Nazzjonalista. Fil-fatt il-Torċa li l-aħħar survey li sar kien f'Jannar minn dakinhar sal-lum il-Partit Nazzjonalista irkupra 3.5 punti perċentwali li jfissru 10,000 voti. Jekk wieħed jħares ukoll lejn il-Malta Today għall-istess perjodu naraw irkupru ta' 2.3% li jfisser allura aktar minn 7,000 vot. Dana hija xejra illi issa inna naraw xahar wara xahar, naturalment għad il-triqija għadha twila għal Partit Nazzjonalista, però s-sinjali pożittivi llum ġew konfermati għal darb'oħra. Mis-surveys joħroġ ċar illi dawk il-persuni li ma jafux kif se jivvutaw fl-elezzjoni illi jmiss jew li qalu li mhux se jivvutaw qed jonqsu. Dan juri li l-votanti qed jibdew jiddeċidu se jagħmlu fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Id-differenza fin-numru assolut ta' voti hija l-aktar waħda baxxa minn Ġunju tal-2017 u ftit aħjar minn Ġunju tal-istess sena. Bernard Grech igawdi iktar fiduċja minn Robert Abela fir-reġjun tat-Tramuntana li jinkludi fih il-Gargur, il-Mellieħa, l-Imġar, il-Mosta, in-Naxxar u San Pawl il-Baħar. Hawnhekk huwa jgawdi fiduċja ta' aktar minn 55% komparat mal-31% illi jgawdi Robert Abela.